Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna isma' t-talb tagħna eħlesejna waqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jiqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna, għalik isma' t-talb tagħna dak li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, uħu l-ġenna l-erwieħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. L-ewwel misteru tal-ferħ, l-Anġlu Gabriel ħabbar il-Marija li kellha tkun umm Alla. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi sartnatek, ikun li trid int kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jiqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna, għalik isma' t-talb tagħna dak li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, hu l-ġenna l-erwieħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek.